B'investiment ta' kważi 33 miljun euro f'Ottubru li ġej se jinfetaħ ċentru ġdid ta' riżorsi fil-kulleġġ tal-MCAST. Il-proġett huwa kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea u se jkun qed jagħti l-opportunità lil studenti biex jitħarġu fir-riċerka permezz ta' spazji flessibbli u l-aħjar teknoloġija. Iċ-ċentru se jkollu wkoll sala ġdida u librerija li se tkun aċċessibbli għal kull min jixtieq jagħmel xi tip ta' riċerka. U bekk, permezz ta' dan il-bini l-MCAST se jkompli jiftaħ il-bibien tiegħu. F'kumment ma' One News, id-deputat prinċipali għar-riċerka u l-innovazzjoni fl-MCAST, Alex Rizzo, qal x'kien il-ħsieb wara dan iċ-ċentru. Però fil-passat ma kellniex hub, ma kellniex ċentru fejn jinġemma r-riċerka kollha, fejn ir-riċerkaturi jiltaqgħu flimkien, fejn jikkollabraw bejniethom, fejn jiltaqgħu mal-istudenti u fejn jagħmlu demonstrations, fejn jintwera ir-riċerka tagħhom. Dik hija l-oġġettiva il-ħsieb ta' dan il-hub, ta' dan il-resource center. Il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici flimkien mal-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana saru x-xogħlijiet li għaddejjin f'dan iċ-ċentru. Kien hawnhekk li l-Ministru Bonnici tenna li l-proġett ħajkun wieħed importanti għall poplu għaliex se jispruna iżjed l-innovazzjoni. L-iktar importanti huwa il-valur miżjud li jagħti lil pajjiż li ċentru bħal MCAST ikun jista' joħroġ b'soluzzjonijiet fl-oqsma kollha illi jagħtu titjib fil-livell tal-għejxin, fil-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti foqsma importanti bħal kura tas-saħħa, bħal xjenza. Minnaħa l-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana qalet illi huwa importanti li nkomplu noħolqu spazji fejn l-istudenti jistgħu joħolqu xogħol innovattiv u kreattiv. Però ħajkunu qed jaħdmu flimkien biex joħolqu affarijiet ġodda, din hija r-riċerka u l-innovazzjoni biex naraw l-ekonomija ta' pajjiżna tissaħħaħ u tesplora wkoll orizzonti ġodda kif ukoll anke setturi ġodda. Waqt iż-żjara l-prinċipal tal-kulleġġ, il-Professur Joaquin James Calleja, qal li dan iċ-ċentru se jkompli jistabbilixxi l-MCAST bħala ċentru ta' eċċellenza fl-edukazzjoni vokazzjonali u t-taħriġ.